Min nhar it-tnejn il-Gvern se jniedi proġett pilota li bih il-pazjenti kollha li għandhom id-diabete u jagħmlu użu mill-insulina se jirċievu l-istikek li jintużaw għat-testijiet tat-zokkor b'xejn mill-ispiżeriji tal-għażla tagħhom. Għall-ewwel darba l-istikek se jingħataw b'xejn ukoll lill-pazjenti li għandhom id-diabete type 2. Il-lokalitajiet fejn se jibda jitħaddem il-proġett pilota huma San Ġiljan, il-Gudja, l-Imġar u l-Kerċa Mawdex. Iżda sal-aħħar tas-sena hu ppjanat li s-servizz ikun offrut madwar Malta u Għawdex kollha. Biex bekk huma madwar 6,000 il-persuni li jiċċekkjaw id-demm ma' 3 jew 4 darbiet kuljum u bekk se jibbenefikaw minn din il-miżura u joqsulhom l-ispejjeż. Spjega dan il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearney li stqar li dan ifisser li l-Gvern se jkun qed iqassam 25,000 stikka kuljum bi spiża ta' €9,000,000 fis-sena. Min nhar it-tnejn dawk il-persuni li ħajrċievu litra ta' entitlement ikunu jistgħu meta jaslu biex iġeddu r-riċetti tagħhom jitolbu tabib biex jitbilhom l-istiks u jkunu jistgħu jiġbruhom mingħand l-ispiżjar mingħajr ħlas. Barra minn hekk il-Gvern se jħaddem sistema ġdida li biha l-Gvern jixtri u jamministra l-istoks tal-istikek biex ikunu evitati problemi amministrattivi u loġistiċi. Din hija sistema ġdida illi minflok il-Gvern jixtri l-istiks kollha mill-bidu u jħallas għalihom u naħżnuhom ġo l-istors tagħna mbagħad mill-istors noħorġuhom l-ispiżjara. L-aġent ħajħorġhom dirett l-ispiżjaru u l-Gvern ħallas biss meta jintużaw mill-pazjent. Da jfisser li l-cash flow tal-Gvern ħad tkun qed tintuża aħjar, jfisser qed nifrankaw ħafna spazju fl-istors tagħna u ħafna manpower, u jfisser ukoll li ma jkollniex ħela għax ma jkollniex skadenzi ta' stiks li ma jintużawx.